Fil-laboratorju tal-Isptar Mater Dei fejn jittieħdu l-kampjuni tat-testijiet li jsiru fuq il-persuni suspettati bil-coronavirus jistgħu jiġu proċessati ma' 800 test kuljum. Dan hekk kif il-Gvern Malti investa f'apparat robotiku ġdid li ser jaġġel il-proċess u joħroġ ir-riżultat wara 3 sigħat biss u jingħata dakinhar stess. Fl-aħħar jiem il-medja tat-testijiet f'24 siegħa kienet qed tkun ta' ftit aktar minn 600 test. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn żar id-Dipartiment tal-Patoloġija u għalli Malta hija fost l-ewwel pajjiżi fl-Ewropa li f'din is-sitwazzjoni ta' pandemija investa f'apparat ta' dan it-tip. Dal-apparat li għandna ġew Mater Dei huwa apparat sofistikatissimo, ġifieri dan huwa apparat li jaħdem bir-robotika. Ir-Roche li għamlu dal-apparat qegħdin jużawha l-ewwel darba fl-Ewropa kollha ġewwa Malta. Ġifieri aħna għax konna minn tal-ewwel illi ħsibna għal dawn l-affarijiet qegħdin nibbenefikaw minn dit teknoloġija ġdida li tfisser li nistgħu nagħmlu aktar testijiet f'ħin qasir u nagħtu riżultati dakinhar stess li tfisser li nistgħu ndunaw minn kmieni jekk persuna jkun infettata. Il-Ministru għas-Saħħa qal li Malta hija fermi ppreparata għaliex ħasbet minn qabel għal kull eventwalità li ġib magħha din il-pandemija u żied jgħid li aktar mhux se jsiru testijiet, aktar se tiġi kontrollata l-mewġa ta' infezzjonijiet. Dan kollu qed isir f'kuntest li Malta hija t-tielet l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li qed jagħmel testijiet għal coronavirus ras għal ras. Iktar ma nagħmlu testijiet f'dan l-istadju biex kien hemm pazzjenti li huma effettivi nindunaw bihom. U mhux biss nagħtu l-kura lilhom imma nistgħu niżolawhom u nistgħu nwaffqu milli tinferex il-coronavirus ġew pajjiżna. Iżjed nistgħu nikkontrollaw il-mowġa ta' infezzjonijiet li tista' tiġi fuqna. Dawn it-testijiet ser ikunu qed isiru fi 3 ċentri ta' testjar li hawn f'Malta u f'Għawdex. Din hija strateġija li ser tkun qed tikkomplementa l-miżuri l-oħra li ttieħdu fil-jiem li għaddew biex kemm jista' jkun jieqaf il-kuntatt bejn in-nies u b'hekk it-tixrid tal-virus ikompli jiġi ikkontrollat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.